L-erba' filgħaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat żar familja oħra, din id-darba fil-lokalità ta' Marsa Scala. Meta kien qed jitkellem mal-koppja żagħżugħa, il-Prim Ministru Muscat elenka bosta proposti li l-Gvern diġà wettaq fl-ewwel sena tiegħu ewlenin fosthom it-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u s-servizz ta' childcare centers b'xejn. Joseph Muscat semma wkoll il-miżura ta' traħħis ta' 10% fuq il-prezz tal-uniformijiet li ma' prezz ser jibqa' stabbli għal 5 snin sħaħ. Fir-rigward tal-ewwel ċekkijiet li ntbagħtu bir-rifużjoni tat-taxxa mħallsa żejda fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi, il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern qed jagħti lura dawk il-flus li nsterqu f'taxxi żejda mill-amministrazzjoni preċedenti. Intant il-Prim Ministru Muscat żied jgħid li traħħis fil-prezz tal-gass flimkien mal-istabbiltà fil-prezzijiet tal-fuel se jkomplu jikkontribwixxu biex iħallu iktar flus fil-bwiet tan-nies. Fl-istess waqt il-Prim Ministru stqarr li fi żmien li ġej se jkun qed iħabbar aktar inizjattivi għax-xhur tas-sajf biex bekk ikompli jqajjem l-ekonomija tal-pajjiż fuq saqajja. Min-naħa tagħhom il-familja Xkembri esprimew l-apprezzament tagħhom għall proposti kollha li wettaq il-Gvern fl-ewwel sena tiegħu. Ħatorqotni ħafna tal-uniformijiet, ovvjament id-dawlu ilma u l-gass li bil-forsi rridu nużawhom tal-affarijiet. Naħseb li kienet sena pożittiva ħafna. Għal din iż-żjara attendew ukoll il-kandidati tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew Marlene Mizzi u Ivan Grixti.